Charles Colero ma'kom u naturalment intom miegħi, ħafna drabi tkunu miegħi dal-ħin. U llum nista' ngħidu għandna programm ma ngħidlux speċjali ma mhux tas-soltu għaliex se nieħdu llum il-ġurnata hija l-Għid il-Kbir, l-ikbar festa ta' Knisja, imma parti minn hekk hija wkoll festa mimlija folklor, mimlija attivitajiet u dak kollu illi uritna nagħt missirietna. Għalhekk ħafna mill-introduzzjoni tiegħi barra l-mistieden naturalment li qiegħed magħna wkoll u sa jkun intonat kważi mal-festa tal-lum. Se ngħidu xi ħaġa dwar, mhux xi ħaġa, naħseb iktar minn xi ħaġa, dwar l-attivitajiet prinċipali, l-40 ta' Randan spiċċaw, issa veru, għandna s-sepulkru, l-viċi ta' Seba' Knejja spiċċaw ukoll. Is-sawma ta' Seba' Bukuni għaddit ukoll, però ħan nifokaw fuq Sibti Light pereżempju, filgħodu kif kien qabel mad-daq tal-Glorja, il-proċessjoni tal-Xost, id-berik tad-djar, il-bulettini, il-proċessjoni ta' San Grigor, li wkoll għandha sabiħu, mux li kraħ, ma għedha t-tefa wkoll pala ġurnata tradizjonali, l-absi, l-ewwel qabsa li kunu jagħmlu. U ħanibda anke mbagħad meta niġu biex nagħtu il-ħaġa moħġaġa wkoll hija intonata biex ngħidu hekk mal-programm tal-lum. Mela, semmejt Sibti Light. Qabel kien ġurnata tal-luttu, qabel ma ddoq il-Glorja, qabel kienet iddoq fl-10 ta' filgħodu l-Glorja, allura tittara ħafna nies, ħwienet speċjalment, kienu il-bandira maġġasta fejn il-gażini u l-bib kien jilaq nofsu bħala mezz ta' vistu għaliex Kristu mejjet naturalment, mietu u xoxna verament, però niċċelebraw il-mewt tiegħu wkoll. U qabel kien ħalla Maltin u Lawċin konna nħarsu s-sirt bħala parti mill-ġimgħa kbira biex ngħidu hekk. Imbagħad kien hemm ħafna illi mal-doq il-Glorja kienu jaqbżu l-baħar, anke meta ġejja dis-sena u fil-fatt ġimgħa kbira ġiet kmieni anke l-Għid il-Kbir ġie kmieni, ma insomma meta tiġi f'nofs April kważi u l-aħħar ta' April il-qabża tal-baħar tiġi ġustifikata, ma dis-sena ma nafx. Imbagħad għandna wkoll it-tbaħħir ta' żabbuġ illi hawn ħafna ibaħħru, il-kelma tbaħħar pjuttost hija superstizzjoni għaliex ħafna jemlu li iż-żabbuġ huwa xi ħaġa mbirika naturalment u jkun hemm lajn ħażina titkeċċa. Allura mbagħad kienu fost it-talb il-missier ġammet il-kap tal-familja kien jaqbad reċipjent biż-żabbuġ maħruq. Jinħaraq u kienu jdur kamra d-dar tal-familja f'kun jgħidu dit-talba. Sant'Anna u San Joaquin u l-Madonna u mill-Bambin jilqgħu dan it-tbaħħir biex iħarsuna mill-lajn ħażina l-Madonna ta' Ruma, ma nafx kif daħlet Ruma, biex jekk hawn xi għajn ħażina tmur lura. U bejn dawn iż-żewġ strofi kien jgħidu l-missierna, is-Sliema u l-Glorja. Kien isir ukoll xi talb ieħor fuq l-għamla meta xi ħadd marit id-dar kien jitbaħħar, għalba dik il-kelma, biex teqdet lajn ħażin jew kellha xi marda li taħsbu li ġabuha xi nies li ma tantx ħobbuk. Kienu jagħmlu wkoll l-speċi ta' kurunella fl-isem tal-missier jgħidlu ifejqek Alla minn arduwa u lanqas ġieħ. Mbagħad il-missier iħenn l-imben ineħħi, l-Ispirtu Santu jkeċċi, Iżak, Abel, Abram, Mosè, Sant'Anna u l-Madonna iqattaw dan l-ġieħ u fil-baħar jarmuh u li għal dan il-ġisem qatt ma jkun suġġett għalih u mbagħad jgħidu Amen. Mela, kien hemm nut mela tkomplu fuq il-baħir għax importanti dan hija tradizzjoni li għalkemm għandna għaddejjin mela mhux kulħadd huwa xettiku, mhux kulħadd huwa mhux xettiku fil-fatt hu xettiku, imma mhux kulħadd jifhem x'inhi. Kien hemm nut li jekk it-baħir tal-marit in-nar jiswiet, għax għallu ngħidu mill-baħir tal-Glorja, ma il-Glorja fl-Sibti Light dak iż-żmien, kienu jgħaddu wkoll għad-baħir lill-marit jekk jaħsbu li ġiet xi għajn ħażina. Mela, jekk in-nar jiżdied ta' dan it-baħir iż-żabbuġ inħaraq, tkun daqqatajn jiġifieri il-marit ikun majjen u allura ssir talba oħra billi tiżdied passer noster oħra bid-doppja mbagħad biex jitħares mill-lajn ħażina. U jekk iż-żabbuġ jibjat, taf inti meta taħraq xi ħaġa l-ewwel ikun hemm isu foga ta' nar abjad u mbagħad donnu jibda jiswiet. Ma jekk iż-żabbuġ jiswiet,
ġannija u jekk iżebbu xi bijat, dan kien jittieħed bħala sinjal li l-marid kien sejjer ifieq. Għalhekk kien jingħad il-kredu f'ġieħ il-laqa li għamlu l-Kristu bil-weraq taż-żebux u l-palm, għansan noħdu kanti rabta maħat il-palm, għax allura l-palm u z-żebux l-istess, veru. Jgħidlu ħadd il-palm u jgħidlu ħadd iż-żebux. Aktar dwar sibtilajt, l-ommijiet bit-trabi ta' twid qabel id-dmaħin kienu jimlew zinġla ġda xi pjan kbir bil-misħun fietel. Iwadbu fija xi fjuri li jirnexxielhom jiksbu nhar il-ġimgħa kbira filgħodu, meta ra saftit żminilu kienu jiżarmaw is-sepulkru filgħodu, il-ġimgħa filgħodu, llum jibqa' ħalluha kien hemm konċelebrazzjoni wara l-offsenar, liturġija mill-Vatikan it-tieni law. F'din iż-żinġla f'dan ir-reċipjent, l-ommijiet kienu jagħtu banju lit-trabi. Għaliex kienu jemlu li dawn il-fjuri kellhom is-seta li jfejqu lit-trabi minn xi għajn ħażina waqt it-trobbija tagħhom u għal-ġejjieni. Kienu jemlu wkoll li permezz ta' dan il-banju, it-trabi kienu jitilqu jimxu qabel iż-żmien u waqt il-banju ta' sibtilejt ta' ġejja poeżija oħra jew ġakulatorji jew għaddu li tridu, taqbila, dawn l-ommijiet, waqt il-banju, kien jirreċitaw din it-talba. Alla jħarsek mill-lajn, jekk jieħdu gos biġmielek, jgħidu Alla jbierek, u għad minn jgħamila di, ma niftemu iktar fil-dettal. Għal-kun minn feraħ bik, għal-kun minn taxaq bik, din lajn ħazina tmur u tħallik. Illum ġilis rajt jien, u intom tintaqgħu wkoll mi għandu xertata. Meta titbila xi tarbija u juruha fil-pubbliku, ħafna nies jieħdu pjaċir bil-ġimil tagħha. U allura jgħidu pereżempju xi ħlew ta' tifla, xi ħlew ta' tarbija, u l-om, naturalment tkun fi ħdana, tittajt il-kelma Alla jbierek, xejn kella jisu jiġġhom jaħsbu li dik il-frażi ta' xi ħlewwa tista' ġġib ukoll lajn ħażina. U naddu għal-figolla, importanti li ngħidu għadi wkoll, il-figolla hija parti mill-tradizzjoni tagħna. Skont aneddotu storiċi, ħadet is-sura kif nafuha fi żmien l-ewwel insara u l-Maltin ta' qabilna daħluha bħala parti mill-ikel tradizzjonali tal-Għid il-Kbir. F'dak li għandu xaqsa naturali maħlewiet u kienu jifakkuna f'din taqbila u għamna ġeja taqbil oħra. Itla u fur bħal Kristu minn ġewwa l-bur, il-bur fi arta miela. Itla u rendi u imla il-lembi, jiġifieri għati produzzjoni sieħa tal-ikel biex ikun nistgħu ngħixu aħjar. Din referenza hija għal-qamħ, naturalment, għalik il-kelma rendi, l-qamħ kien mezz ewlieni tal-għajxin. Jew ħjar għal-ħamira ġewwa l-lembiex biex tagħmel ħobs taġen bil-ħmira. F'kelma waħda għal-ħobs biex ikun għammil mal-li miegħu titħallet l-ħmira u hekk il-ftira ta' dari famna ta' figolla kienet sinjal ta' fertilità u ħajja ġdida naturalment. Il-ħajja kienet tinsab il-bajda fil-fatt. Il-bajda kienet tinsab fuq sedel figolla. Wieħed jifhem li qabel ma daħlet il-bajda ta' ċikulata kienu jagħmlu bajd ta' zokkor li jfisser ħajja ġdida li tkun se tibda u li din kellha tkun bnina u ħelwa daqs it-zokkor. Speċjalment meta jkollu trabi ġodda u ġverdi għadhom jitwillu. U skont it-tradizzjoni fil-bidu il-bajda fuq il-figolla kienet tkun bajda ta' sew mit-tiġiġa li kienu iwebsuha u jżommu vetrina jistennew il-festa tal-Unzjata, unnek importanti wkoll, nhar il-25 ta' Marzu, il-festa ta' tħabbira tal-Anġlu. Kulħadd jafa di, tħabbira l-Madonna. Kienu jistennewha għax mill-mili tal-bajda, skont it-twemmin, setaw jużaw ħal-fejqan minn xi mart jew ġerħad. Nibqa' sejrin nistgħu il-programm kollu fuq il-bajda tal-għajt u fuq il-figolla, imma llum ġurnata llum fil-dan il-programm fil-fatt għandna affarijiet oħra xi ngħidu għandna wkoll mistiedel li qed jistenna u intom ukoll qed tistennew il-kelma ħajja tiegħu illi wasalna biex ukoll nintervistaw. Fil-fatt nistgħu naqbżu wkoll għal għawl wieħed biss llum. Għawl wieħed għax kif għandna l-programm mimli tarif fuq l-Għid il-Kbir u tradizzjoni tagħna għandna l-intervista. Il-qawl huwa
Il-miliet fuq il-bejt, lajt taħt il-bejt. Issa, ħanfemu għadi. Il-miliet fuq il-bejt ġifiri, dak li kun jista' jitla fuq il-bejt u jixxemmex, mela jkun b'nazzi. Lajt taħt il-bejt, mela allura kien miliet ikun fuq il-bejt, lajt ikun taħt il-bejt. Jiena mhux se noqgħod niġġudika xejn, xejn jiġri u ma jiġrix, imma però dis-sena jidher il-xita bdiet tard u jista' jiġri kollox. Dan huwa qawl ngħidlu l-agrikolu u pronostiku wkoll, jiġifieri jista' jbassar it-twemmin. U niġu għal ħaġa moħġaġa qabel ma għaddu għall-intervista li għandha x'taqsam ukoll biex intikom naqsem bli marfa fuq is-suġġett li qbadna llum dan iż-żmien jiġifieri tal-elettric. Mela, ħaġa moħġaġa tikber fostna u ilha magħna u l-frott tagħha inqisuh fir-randan aktar minn kollox għax jitmana waqt il-ġuħna ġanajdax ma t-tajba. Tikber fostna u ilha magħna u l-frott tagħha inqisuh fir-randan aktar minn kollox għax jitmana waqt il-ġuħ. Din nħallu għala tart u ngħidu l-tweġiba iktar tard ukoll fl-aħħar tal-programm. Mela, wasanna għal dik li jintom issejħu waqfa sabiħa u interessanti tal-mistieder, l-lum għandi magħna żagħżugħ illi għadu qed jistudja fil-fatt imma għandu namra sabiħa, namra li ftitaw bħala u id-daq tal-nieb. Mela magħna għandna l-Rejden Mizzi. Minnaw nixtieq insellem lilek Charles u s-semija kollha ta' Radio Malta. Ħadd pjaċir li mhux ħadd pjaċir fil-fatt u kontent ħafna illi minkejja l-istudji tiegħek u tattendi l-imkas. Eżatt, l-imkas tattendi. Sibt ħin biex tiġi nagħmilek dan is-sosjet. Rejden, jiena l-ewwel kelma li tiġi meta nara wieħed bħalek u nara x'ħobi għandu, x'delizzju għandu, nibda biex ngħid kif bdiet din il-namra tiegħek mal-kultura tad-daq ta' Niepen seħu lek? Bħala il-kultura tad-daq ta' Niepen kont bdejt meta kont l-iskola sekondarja, l-iskola tal-Knisja St. Albert the Great College. Niftakar kien hemm għallim li kien jallimni l-art and design u dak iż-żmien niftakar kien fl-2005. Kont għatlu ser, il-Niepen bdew jogħġbuni jiena. Għalli jiena nixtieq nipprova nieħdok. Għaklu n-nisaw jmurru ndoqqu xi darba. U mbagħad insomma wara ftit ta' żmien is-ser irranġali u kien niftakar f'April, fl-20 ta' April kien is-sibt wara nofsinhar. Fej kont mort indoq għall-ewwel darba l-ikbar qampjena ta' żmien il-kavallieri li kienet saret minn Alla Sepoċe. Bil-golf bdejt. Ekku, fl-1748. Kemm il-sena kelli dak iż-żmien? Dak iż-żmien kelli 15-il sena. Illum għandek 26, mhux veru. Kważi issa kważini ndoq f'daw l-aħħar snin kollha kważi 11-il sena biex ngħidu kollox. U infatti minn dak iż-żmien jitlaw bdejt nikkonsidra illi bħalma barra minn Malta hemm ħafna nies bħal dilettanti illi jħobbu l-Niepen, pereżempju barra minn Malta l-Niepen ma għandux it-tradizzjoni kif indaqquhom aħna blidejn. Għax barra minn Malta pereżempju jekk issemmi pajjiżi bħal Ġermanja, Franza, l-Italja, ħafna mill-Niepen kollha jidaqquhom bl-elettriku u bid-dawl. Ġifieri jkun hemm is-sagristan illi persuna in charge li jħossib il-Knisja. Jafas il-buttuna? Jafas il-buttuna. Skont il-liturġija x'inhija l-Knisja, pereżempju jekk illum huwa lejt il-kbir, illum jidoqqu l-Niepen kollha. Infatti naf kelma Latina jgħidu plenum illi tfisser full. Full, il-mota tagħna. Il-mota bil-Niepen kollha. Ekku, è veru. U minn dak iż-żmien lilaw tħalt tal-intrigu fej minn issa l-qoddim kan nibda nispjega proġett storiku li sara l-ewwel darba f'Malta, ġifieri kien hawn nies oħrajn li jagħmlu l-istess proġett, però jien għamiltu b'sistema differenti. Fej bdejt nirrekordja l-Niepen ta' Malta u Għawdex, ftit ieħor niħabbar iċ-ċifra ta' lista ma tiqaf qatt ta' knejjes, kappelli, anka Niepen ta' Dutrina li żort mal-ewwel darba, fej bis-saħħa ta' hekk irnexxieli nġemma daw il-kollezzjoni ta' recordings biex eventwalment Maltin li kienu forsi fi-żmien sittinijiet, kien fil-żmien 50, illi kienu kollhom id-delizzi tagħhom jgħinu fil-Knisja u llum qed jgħixu pereżempju l-Awstralja, il-Kanada, l-Istati Uniti, l-Ingilterra permezz tas-sit elettroniku YouTube u mezzi soċjali, bħal Facebook u l-affarijiet hekk, ikun jistgħu anke b'daqqa ta' buttuna jisimgħu il-Niepen bil-kumdità ta' darhom. Ma hemm is-sabiħ huwa għax inti
introduċer pala id-daqqa Ekku. tal-niepel. So, ġviri biex id-doq, meta id-doq għampjena, mux kussjoni ta' fasbutuna, tħaddem il-moħ, idejk, u l-ħsib tijak li jkunu ċerdu intonazzjoni, tibda miż-żajra, tibqaddem il-fustanija, ċerta, tiġi kbir, ġvek. Meta tiġi biex id-doq, per eżempju, hemm ħafna taqsimiet. Tista' tispjegalna ftit, per eżempju, nabdu festa. Għandak jibdaw idoqqu ġament meta toħroġ il-vara minn niċċa. Ekku. Ma tavviċina ħafna il-festa. Propjament. Il-tridijiet jew il-novella, so meħalli fidejk. Propjament biex f'tem ta' fil-ħin qasin nispjega kollox, huma jibdew bil-mota ta' tħabbira f'nofsinhar. Fej ċertu lokalitajiet jistennew it-tok tal-qampina kbira biex tinstema' mbagħad anke jaħarqu l-ewwel salut. Per eżempju, hemm ukoll fil-festa ta' Santa Marija fej jibdew il-kwindiċina. Issa, per eżempju, naf lokalità partikolari illi jidoqqulek is-sirena u anka per eżempju jġibulek il-nostalġija ta' bosta anzjani li kif kienu jgħixu fis-żmien it-tieni gwerra dinjija. Eventwalment, mbagħad flaxija jidoqqulek qabel funzjoni 3 moti ta' kwartal waħda, u mbagħad ikun hemm il-qoddiesa tindaq is-sanctus, u mbagħad il-mota taħruġ il-vara minn niċċa. Mbagħad, per eżempju, fl-ewwel jum ta' tridu, f'nofsinhar jagħmlu mota ta' nofsija jew ta' kwarta, wara flaxija jagħmlu lek 3 moti, u mbagħad jindak li ngħidulu t-tokki tal-prietka ma tindax bil-qampina kbira, imma anke forsi tindaq bis-sekondi u bil-qnipen iktar iżgħar. Mbagħad jidoqqu s-sanctus ma jkunx bil-kbir imma, u mbagħad wara jdoqqulek il-mota ta' tħabbira l-għada. Infatti it-tridijiet kollha jibqgħu sejrin b'dis-sistema. Lejliet il-festa fil-għodu jagħmlulek 3 moti, u mbagħad jdoqqulek is-sanctus, il-mota li jgħidula tat-tedew, ġifieri tibda bil-qampina kbira, maġla, u mbagħad jitlu l-qniepen kollha f'daqqa. Eventwalment f'nofsinhar tidħol is-solenità f'neqes kwart jindaqu l-qniepen, ġifieri. Inħallik tajthom ma froħ nsemmija tagħna tant anqalthom illi ngħidulhom illi minn hawn ftit ieħor. Sa nisemmu ħafna minn l-għal. Ija, infatti parti mis-CD li ħansemma li semmija hija li għandi bosta tekniċi ta' recordings illi per eżempju nagħmlu mod illi għandi recording jiena fej l-ewwel ħajinstemaw il-qniepen tal-Bażilika u parroċċa ta' San Domingo Porto Salvo fejn ħad tinstema l-aħħar biċċa tal-libra. Eventwalment. Fejn m'hemmx il-libra? Il-semmija mux kolla il-kelma libra. Libra tfisser, per eżempju, trapassjoni, ħajju ħaddoq transtu. Waqt li xaħat jgħatimut. Waqt li xaħat jgħatimut, ġifiri hija sempliċement biex tħabbar in-nies li qabel il-funzjoni hemm xi ħaġa tan-niket. Ok? Fit-tieni setta ta' recording ħan nisimgħu xi ħaġa unika f'Malta tista' tgħid. Illi ssir fil-lokalità ta' Ħalbalzan fi Knisja Parrokjali ta' Marija Annunzjata fej fl-ewwel fil-festa liturġika u qabel il-proċessjoni u anke f'nofsinhar fil-festa idoqqula dik il-famuża Ave Marija u tindaq kollha bl-idejn. Jiġifieri għax ġieli smajt Ave Marija hawnhekk mhux il-bot il-gwarda manġa l-parroċċa jdoqqu l-Ave Marija, però sinkronizzata u ġifieri. Però bil-differenza hawnhekk illi għaw ċertu knejjes li l-niepem l-Ave Marija jindaqqu bl-elettriku. Ma tismax affarijiet viżwali. Infatti fil-lokalità ta' Ħalbalzan tkun qed tisma' affarijiet viżwali ma għawġed bl-idejn. Bl-idejn. Dak il-ħin. Mhux rekordjati. Ma tistax għax pereżempju jekk inti ħadd irrekordja u tieħu żball, tista' terġa' tirranġa. Għax għandek l-editing fejn tista' tirranġa. Mentri live differenti jekk ħadsbal. Tistax terġa' tirranġa għax in-nies mbagħad jgħidu tikkonċentra. Tikkonċentra tkun focus hemmhekk. Ikollok teamwork ukoll dak appuntu. Taħdem ħadd ieħor. Eżatt. Kompli għax issa apparti minn hekk xi ħaġa unika milli qed nagħmel qed indur knejjes illi fortunatament il-qniepa ma taċċetti qegħdin jindaqqu. U ħassemmalkom it-tokki tal-qoddisa li ħadd l-inizjattiva fej mort fil-santwarju ta' Ħnina Divina n-Naxxar. Hemmhekk hemm qampina żgħira. Infatti hija knisja li mhux infatti hija moderna. Moderna, ma però waħda minn dawn nisa ngħidu attivista ħafna. Appuntu. Infatti ħafna attivitajiet hemmhekk. Infatti f'dan ir-recording semmeħ jinsemgħu it-tokki tal-qoddisa. Issa meta nsemmu t-tokki tal-qoddisa,
Jiena ħaġa li ma naqbilx magħha jiena hija illi hawn ċertu knejjes il ma jdoqqulekx ċertu ammont ta' tokki, jdoqqulek pereżempju 13 jew 16 tokk, mentri suppost trid iddoq 33 tokk skont kemm kellu żmien Kristu. Kwaħa ngħidlek. Għax infatti qed il-qudisa hija parti mitwaqif tal-Ewkaristija, infatti bdiet minn ħames ix-xirka. Infatti, issa, il-raba recording li ħansemmakom hija l-kolleġjata Knisja Parrokjali ta' Marja Kolata Konċezzjoni. Issa. Ta' Bormla. Dan huwa recording fatti unika għax hija ġiet irrekordjata waqt id-daq tal-Magnificat. Jiġifieri ruħ itfaħħar il-kobor tal-Mulej. Infatti, il-Magnificat tibda bil-rifsa u tibda mota maġla. Biex forsi infakru s-semmija tagħna ġieli tkellimna fuq il-tqassim tal-Qudiesa. Il-sekonda vesprida fil-fat. Il-Magnificat hija kif attent, il-lu ta' foħrija l-Madonna meta għamlet Santa Elisabetta u esprimiet il-ferħ tagħha veru. Ekku. Il-qaddija tal-Mulej fil-fat. Ekku. Issa, il-ħames recording ħan nissemaw ovvjament għaminu Bepi Kirkara ħajiftaħar bija ġifieri. Ħan nissemaw il-qampina kbira ta' Santa Lena u l-kolleġija ta' Bażilika ta' Santa Lena. Is-Sanctus. Ġifieri ħad isemaw pereżempju. Bil-kbir. Ġifieri, żewġ tokki u l-qampina l-kbira għat-tliet darbiet. Okay? U fl-aħħar ħan nispiċċa xi ħaġa unfortunately nsawet qalbi jiena għax imur ċertu postijiet nagħmlu mod bħal il-mużewijiet tad-dottrina. Niftakar meta kont żgħir kienu jdoqqu dawk il-famużi żewġ tokki. Però qampina waħda jkun hemm mhux. Appuntu, jiena nkasa ħansitra mort f'mużewijiet li kellna manka żewġ tiqniepen. Infatti li sa nsemmalhom hija il-qampina tad-dottrina ta' Mużew tas-Subien. Fej fdil qampina il-lokalità fej? Il-Mosta. Fej fdil qampina kienet fonduta minn Oġil Mazzola mill-Italja fl-1977 għal xi ħaġa unika għandha miktub fuqha il-Vermundej Carufactum Est. Li huwa l-motto tal-mużew, eżatt, ekku. Fej fortunatament biex anka is-semmija ikunu jafu. Ħafna mis-superjuri fi żmien 50 fi żmien San Ġorġ Preka waqt li qed kienet metwaqaf is-soċjetà tal-mużew u hekk. Ħafna mis-soċi fil-imkien mal-qassisin kien jaħdmu t-tarsna. Issa. Kienu ħafna soċi pereżempju li kienu jqogħdu ħafna postijiet. Waqfu daw iċ-ċentri ta' dottrina biex anke jgħalmu tfal id-dottrina u lezzjonijiet ta' katekesi fej daw kienu anke jġibulhom il-qniepen. Mill-tarsna jew saħansitra mill-vapuri. Ġifieri ħafna mill-nipel il-rajt jiena huma kollha ġejjin minn hemmhekk. Bitrajt il-nipel tal-vapuri, il-qampina tal-kaptan. Il-qampina li kienet tindaf tal-kaptan jista' jkun ta' vapur kbir, jista' jkun ta' jott. Però jiddependi. Eżatt, jiġibu minn hemmhekk. Infatti hawn ħafna kappelli fi Gżejjer Maltin, inkluż anke knies parrokjali, li fortunatament li hawn daw minnhom daw il-qniepen. Fortunatament jiena ħaġa l-ma naqbix magħha li jkollok ċertu qniepen li jkunu fi knies parrokjali. Pereżempju, hemm knisja partikolari li midoqulek il-Kristus Vinċis ma' qampina li ma tmur xejn. Jiġifieri għandek 5 qniepen li huma fonduti minn fonderja partikolari u ma' plus li daħlulek qampina ta' vapur li tmur kontra. Żgur, tistona il-kelma nista' ngħidu mhux tintona tistona mbagħad. Eżatt, ekku. Mela dawn huma ġabra u xejn. Eżatt, ekku. Tiżwieqa taħlita ta' teknika. U allura wara li tajtna x'nifmu u fil-fatt tagħmel sudu mhux ħażin u għaf li qiegħed boqda xogħol għax illi nafrak ħafna. Insemmija żgur ikun jisimgħuna u nieħdu pjaċir nisimgħu dawn nipel kollha illi rejden għadu kemm spjegalna.
Mela, wara li d-daqqa ta' Niepel li ħadd persin nismajnu wkoll. U jina Niepel nħobb il-festi kif ukat jaf u jina naħseb illi il-qampina hija dejjem illi ħen il-mulej fil-fatt. U x'dan saqsik xi ħaġa Niepel forsi mhux mal-istudju tiegħek ma tafu daqsi li se ngħidu. Niepel kienu użati qabel mhux biex għal-ferħ biss, apparti mill-mewt u mill-trapassjoni libra li semmejt. Imma anki meta kienu jkun hemm il-teddida ta' xi terremot pereżempju, ta' xi flagell kienu jdoqqu Niepel ukoll. Imma jien għandi ħafna xi insaqsik ta'. L-ewwel nett kemm tifrex il-kollezzjoni tiegħek ta' Niepel madwar Malta u għawdex minn għalli anke kemmuna tħaltin. Infatti, kont bdejt dal-proġett kif kont għetlek fl-2007. Infatti bdejt nikber ftit. Biex it-tħabbira ta' kemm għamilt kollezzjonijiet, mhux ta' kemm rikordet Niepel, dik il-valuri huwa aktar ikbar. Ta' knisja parrokjali, knejjes konventwali, kappelli, knejjes żgħar u inkluż mużawijiet irnexxieli naqgħad 340 visit. Meta ta' 340 340 visit. Żjara li għamil, ġifieri kull waħda kollek ta' minn żewġ Niepel. Appuntu. Ġieli saħan sitra mort f'knejjes partikolari li jkollhom anke sa 14 qampina. Nagħmlu mod jew 10 Niepel. Imma mhux kollha jdoqqu fl-istess. Le. U mbagħad ifhimni dak u mbagħad jeżisti fil-medja għamilni fil-qasam tal-medja l-mixing, tirrekordja tokku l-qampina, u mbagħad frekwentalment taħloq mota bil-Niepel kollha. Infatti għandi ħafna recordings li jiena ħadd l-inizjattiva fejn rekordjajt il-Niepel kollha għamilt formatjajta bħala mota partikolari u irnexxieli kważi nġibha reali. Infatti. Rejden, jiena nsemmija jafu meta nkun qed nintervista xi ħadd inħares lejn sabiħ u dak li hu inqas sabiħ. U ħanieħu il-kelma minn fom xi ħadd illi niddejja nintaqam jew jgħidha affarijiet. Il-Niepel idejquh jibdew mis-setti materati jgħidlek mill-4 ta' filgħodu u jibqgħu għaddejjin ġurnata kollha u ġimgħa sija. Inti x'reazzjoni tiegħek fiha di? Illum permezz li hawn ħafna taħlit illum u ħafna persuni minn nazzjonalitajiet differenti. ċertu tradizzjonijiet u mbagħad ma jibqgħux ma jibqgħux ikunu strong. Qabel pereżempju fil-Paternoster kienu jdoqqulek il-Niepel fl-4 ta' filgħodu. Illum rarissimu għadek tara. Infatti pereżempju b'knejjes li f'ċertu festi fihom il-festa partikolari fil-4 u nofs jew fil-5 ta' filgħodu jdoqqulek il-mota ta' Paternoster. Daw in-nies ifhimni Paternoster qabel anki semmija jafu ta' ma tluħ ix-xemx. Eżatt. U fis-sajf hawn ħafna minn qommieri ġifi mhux kwistjoni ta' dan ma jekk ikollok raħa mhux darba fis-sena tkun di. Jiena nisimgħu tant sejjes ajruplani u mużika tip ta' disko għaddejjin bil-karozzi waqfu taħt il-bieb jibqgħu għaddejjin. Jiena dawn ħafna jifetqu għax ma jkollhomx dak li jgħidu amor propju, dik l-imħabba ta' dak kollu li mritna mhux veru. Eżatt, ħafna minn dilettanti llum sirna illi jiena wieħed minnhom illi jekk niltqajt ma' barrani u qed idejja bil-Niepel mhux ġas ngħidlu le tiġix hawn Malta hija għandna tradizzjoni tagħna. Jiena daħħalt mentalità anke mill-esperjenzi li qed inġib, ġifieri anke saħansitra bda l-proġett ġibt anke barranin. L-ewwel turisti f'Malta, immaġinak. Jiena nemmen bil-konsultazzjoni. Li tipprova tfhem in-nies. Jiena nemmen diment illi tfehmu min-nies, diment illi inti n-nies ispjegalhom anke jekk huwiex why not, jekk huwiex persuna b'reliġjon differenti. Ikunu disposti li jisimgħu kemm ma taħabna semmi li Niepel jgħidlek. Insomma, tipprova tipperswadih. Jiena mhux l-ewwel darba nidħol ġo knisja u dak ikun jisiba bitqil biex nirrekordja dak il-qampjena. Infatti naqal livell tagħhom u infatti jaċċettaw. Għax imbagħad jgħidu lek imnalla kellek raġun inti. Għax tafx ngħidilhom. Ngħidilhom pereżempju darba mort f'kunvent ta' sorijiet. U di emozjonali ħafna jien. Timmaġina li hemm 4 sorijiet partikolari kollha over 70. Ma niskantax, għax ħafna mis-sorijiet illum kollha għandhom. Għax iż-żgħażagħ tal-lum ma jridux jinqaflu pereżempju. Illum għaw il-social media
bħal Facebook, Twitter, YouTube u dal affarijiet illi ħadu over. Jiena nemmen illi jekk hemm Maltin, manka hemm barranin illi qegħdin idejqhom il-qniepen, why not? Jiena nemmen illi wasal iż-żmien illi nagħmlu tip ta' kampanja anka nużaw nies bħali u bħalek pereżempju li nafu l-istorja illi nagħmlu proġetti biex anka nħajru iż-żgħażagħ u anka daw il-barranin illi why not jiġu jaqsmu magħna daw il-passatempi. Għax wara kollox min qed jistudja. Alright, anka jagħmel xi assignment. Ma l-oħra ħad iġi idea, menti persuna li ma jkollux kultura, per eżempju, min jimmixja, min jitallem strument, min qed jgħin f'xi jaqda, alright, l-assignment ikun ħafna ħjar. Semmejt n-nipel, insomma, s-sujġet jgħata dawk li ma jgħudux pjaċi jisimaw. Pero għammu kalla l-arloċ jem bil-lejċ jitaw ċertu arloġi, illi forsi jistaw kollom il-qampina taħħom tal-arloċ, inti tifhem iktar minni fijadi, illi tkun ikbar mill-oħrajn, forsi iktar mill-soltu, għallu jistaw kollok dawn l-nis li ibatu mill-irqat biex najdu, per eżempju. Jistaw kollok, kienem fil-fat kienem polemika dal-axħar, kienem ċerti parroċi li kellhom waqfu nipel tal-arloċ matul il-lejl. Ma nafx taqbex maħħari, ma. Ifimni, ħanajlek, illum wasal iż-żmien. Illi anka għaw ċertu anka qniebel li huma elettroniċi. Daw, fimni, ma naqbix magħhom jiena daw. Dak ġas tkellimna fil-bidu fuq. Il-tradizzjoni tajt, qniebel illi inti fiżikament bidejk. Appuntu. U moħħok ukoll. Ekku. Semmejt iż-żgħażagħ, għal inti wieħed minnhom mhux hekk. Kemm żgħażagħ li doqqu nipel? Kultant ġedikaw il-gaj tat-tali. Bissa fimna dal-aħħar jisnat ninaqdu kollha. Bissa tajt il-gajjet għax tista' tibda l-proġett jiena daw in-nies iktar ġibthom konxi. Minħabba li mawx żgħażagħ illum. U nikkalkula li hawn pereżempju mal-mitruħ 100-120 ruħ. Jinqasmu fil-festi? Jinqasmu. Min mur tal-festa, min mur fil-festa. Però ma tandu kulħadd għandu l-gajjet tiegħu. U għed niprofa nkun fil-qosor għax għanna ħafna xina għajdu kiekom nħobba xin nisimaw kol. Inti naf li qiegħed l-imkas il-kolleġġ tal-arti kreattiva. U għandek xi assignments, għandek xi ħaġa f'idejk palissa kelli assignment fej kon darba ġejt hawnhekk il-gwarda manġa fej intqajt ma' persuna li ħossib l-arkivju. Il-PBS stess. Rej Libreri, nimlaw biex insellimlu. Insellimlu wkoll. Fej darba għalli xi ħaġa u baqgħet fuq moħħi. Meta inti tiffilmja, jew anke meta tagħmel xi ħaġa, iġġibx l-oġġett. U anke l-imkas qiegħed nitgħallem fuq għalli, imma ġib in-nies, l-element huma tal-persuna. Umanistiku. Eżatt, ħalli il-feeling tan-nies anke għal min per eżempju ma jħobbx il-qniepen, għalmenu japprezza il-tradizzjoni Maltija. Infatti parti mill-assignment hija li nasibu persuna biex nagħmlu kif qed ngħidlek tal-element uman. U fatti kont għamilt intervista miegħu u għalli xi ħaġa li fortunatament hija qiegħda tiġra Malta. Sfortunatament ta' ħafna anzjani. Il-ledin iġemaw kollezzjoni ta' xaħġa, saħanżitra ka iġemaw il-kollezzjoni ta' kaxeta Safarini. Jiena nixtieq illi jkunaw xaħġa, jkunaw grupp ta' nies, illi kif qed jiġi bħalissa jmutu daw l-anzjani, it-tfal tagħhom jarmulhom kollox u nitilfu l-affarijiet. Mhux kulħadd jarmi ta' maċċa. Ejja, ma ifhimni jiena qed naraha mod differenti. Illi jkunaw xi mużew. Nixtieq jiena illi daw kollezzjonijiet ikunu esebiti f'mużew. U fatti f'dal-esamet il-da għalli tippruvax tiffoka fuq it-teknoloġija imma ħallat l-analog għax dak iż-żmienijiet kienu jaħdmu bil-pelikola u bil-VHS bħala videos u hekk mat-teknoloġija. U għalenna li morru għand in-nanniet. Għax in-nanniet hija in-nanniet tagħna huma parti mill-firxa ta' nies li għandhom esperjenza kbira fejn aħna żgħażagħ inkunu nistgħu nifhmu aħjar huma mhix ixaddew
u anka biex anka jekk hemm xi tradizzjoni partikolari li tibqa' Ma kienx tiġġedded. hawn teknoloġija, kollox li titgħallem minn fom mal-ieħor. Appuntu. U tibni inti bidejk u bil-moħħ. Appuntu. Kolla affarijiet li bieħt iġarabhom, u nħu pjaxin nisik titkellem bħal wieħed kbir fil-fatt. Issa, Rejden fil-fatt. Santik ta' ftit minuti, ħan inkompli jena xi ħaġa fuq il-drawiet tal-lejt il-kbira wkoll, nagħti t-tweġiba tal-ħaġa moħġaġa, xa ħafna jkunu qegħdin jistennew għadi, u ta' ngħidha mill-ewwel, ħaġa moħġaġa tikber fostna u ilha magħna u l-frott tagħha inqisuh fir-randan aktar minn kollox għax jitmana waqt il-ġuħ. Din hija, net tikber fostna hija s-siġra tal-ħarrub, għax ilha ħafna magħna, xieħ daqs ħarruba, kemm jiena magħna. U l-frott tagħha inqisuh, il-frott jiġifieri il-ħarrub mhux veru. U mbagħad fil-randan isir l-kellhom karamelli tal-ħarrub għax jitmana waqt il-ġuħ, għax hawn min jgħidlek li meta tkun qiegħed is-soff daw il-karamelli ma tiksirix is-sawm, għax tkollok il-ġuħ u tiksali. Nittama li dawk li qegħdin jisegwu dal-programm ħaddu pjaċu wkoll biha din il-ħaġa moħġaġa li tintona wkoll mal-ispirtu tal-lejt il-kbir ta' daw il-festi kbar li qed niċċelebraw bħallum, u nibqgħu sejrin ukoll ġimgħa wara bl-ottava kif ngħidu. Issa, biex nkunu għadna kollox qabel ma nagħmlu għall-konklużjoni u nkompli fuqek, Rejden. Id-berik tad-djar, pereżempju, ta' żmien il-lajt, mhux veru. Il-mara tad-dar kienet qisha bħala ġieħ kbir li saċerdot jidħol f'dara u kienet iżejn mill-aħjar bħal kieku il-festa tar-raħal fil-fatt ġieni mort f'xi raħal jien. U jistidnuni biex nidħol ġewwa, jgħidu li aħna darba biss nżejnu s-salwatta bil-linfa kollox fid-berik u fil-festa. Dik kienet draw antika ħafna. Il-bulettini li spiċċaw ukoll qabel kienu wara d-baħħir kienu joħorġu l-bulettini għaliex l-għada ngħid il-kbir. Bosta familji kienu jagħmlu l-preċett, dak hija kien xi ħaġa li nista' ma naqbilx magħha. Kienu jiġġudikaw kemm wieħed jiffrekwenta l-knisja permezz ta' rar tajba u tqarbin għall-inqas darba fis-sena u il-sagristan mal-kappillan kien jagħtik bulettin isu bħal kard biex jiġġustifika l-inti għal-menu tqarbint, imma kienu jsiru xi abuż ukoll u nħu pjaċir ngħid li dawn m'għadhomx moda. Il-folklor fih sabiħ u fih affarijiet li jistonaw ukoll. Imbagħad għandna l-Pulċisura ta' San Grigor kienet ukoll wiegħda li għad issir panna l-erba, l-ewwel erba fuq lejt, illi sfortunatament m'għadix iktar folklor li ma sar isa beħ fix-xatta ma sarx lok, kulħadd tibieħ. L-għana kważi intafa wkoll, għabek kienet waħda mill-festi tal-għannejja dik. Imma l-weda donna, biex noqgħod nitkellem fuq il-weda x'kienet, xew min jeġġew il-ġurati darba u oħrajn ġew it-torok u jħabtu għal-Malta insomma u għamlu weda biex ma jsirux daw. Sarbu San Grigor, għax San Grigor fit-12 ta' Marzu viċin ħafna il-festi tal-Lejt il-Kbir. Mela dik kienet ġrajja biex ngħidlek wieħed min ibassa ħaġa min jgħid oħra min jgħix ġara ma ġarax. Imma l-iktar ħaġa importanti forsi wkoll li għadha sal-lum apparti mill-bulletin u d-berik tad-djar li għadhom ukoll mhux kulħadd imma għadhom jagħmlu d-berik tad-djar u min jibdew anke qabel daw il-ġranet, naf parroċċi jibda d-berik fil-randan għax ikun hemm assis wieħed jew dej biex ilaħħam mal-parroċċa kollha, ma insomma daw affarijiet li jiġru mhux kull imkien. Għandna wkoll il-qabża ta' il-baħar l-ewwel qabża li jieħdu semmejta fil-bidu mal-tokki tal-glorja. L-glorja ġifieri tkun fejn naf id-daqq prinċipali li iħabbar l-ispiċċar randan bdew il-festi. Nistri ngħid ħafna affarijiet oħra, però ma nistax naqbad nagħlaq biss fanja għax kienu jagħmlu wkoll dak iż-żmien. Għandek l-imtaħħa biss bejn il-belt il-Birgu l-Isla sibt sikkina minn armanku. It-tfajliet kollha jħobbuni kif triduni nsirka nunku. Niċċajtaw xi ftit ukoll. Mela Rejden ġamija hawnhekk baqgħna ftit minuti flimkien, konklużjoni. L-ewwel nett kif tipproġetta lek innifsek il-qudiem. Jiena biex nipproġetta fija nnifsi il-qudiem hija li nlessi dal-proġett. L-antieta dal-proġett hija li kemm jista' jkun kull ampjena illi hawn fi knisja, mużew u f'kwalinkwa lokalitajiet differenti anke postijiet li huma diffiċli biex tirrekordja.
per eżempju nħata ta' Sliema, San Ġilan dawk il-postijiet għax hemmhekk hemm għandek ħafna torrijiet u bil-ħamba l-barranin ma tistax iddoq. Ma hemmhekk beda l-wajja, għax hemmhekk bdew tisma' l-polemika fil-gazzetta xi doqqu f'nofs il-lejl għax fl-4 ta' veru xejn, fl-4 ta' filgħodu għakkaw parroċċa waħda ddoq. Inti taf iktar minni. Le. Infatti ta' Sliema kważi qataw, kollha jibdew kważi anke bit-8 ta' filgħodu lem. Mal-Anġelos ta' 8, fortunatament. Nimma l-iktar attività li ngħidu daqta' Niepel li tik sodisfazzjon. Semmejt ħafna kien smajnihom il-mota tal-festa, pereżempju, il-trapassjoni, l-ampjana tal-mużew, x'inhuwa? Jiena l-iktar ħaġa li tini sodisfazzjoni u tieni dik iċ-ċertu kburija hija dik il-kappella, hija dik il-mużew li fortunatament ma tituża qatt. Infatti dħalt fiha ħadd ir-ritratti tal-qampjena u rrikordet il-qampjena. Hemmhekk huwa l-uniku mument ta' ħajti fejn ittini sodisfazzjon kbir. Infatti jiena qed nagħmel dal-proġett biex iqajjem awareness illi l-qampjena mhix importanti llum jgħidu ħafna nies. Ngħidlhom le, il-qampjena hija parti mill-vuċi tal-Knisja. Jgħidulek għax il-qampjena kienet sinjal qabel. Appuntu. Sinjal. Kollinkwa ħaġa dak daqlax spiċċat l-qoddis ammorru da flofxni għandna qasbet insajjar, daw kollha kullu sinjali. It-tokki ta' Niepel kienu sinjali għall-loċ biex ngħidlek matul il-ġun kollu. Mela, jien semmejtu naturalment ħadd il-parri tiegħek illi konsens tiegħek fil-fatt illi inti għamel dawra ma' Malta u għawdex parloċċi knejjex kappelli u mod Kamuna wkoll. Mod anke Kamuna niftakar Jiġifieri hemm qampjena hemmhekk. Hemm tlieta. Jiena nafax darba rajtek hemm da. Insertana flimkien. Insertana flimkien ma biex insemmi anke Didi Laqda ħbib il-Kappella Maltin. Ekku. Fej ġejt elett fi kumitat tal-Laqda biex anke nipprova nipromovi iktar awareness permezz tal-medja daw il-kappelli. Issa parti minn hekk innexi insemmi wkoll illi mhux ġast in-nies meta jisimgħu il-Niepen jaraw biċċa ritratt u s-sam tad-dej. Issa l-pjan tiegħi hija l-qudiem beħsiebni. Dak li jgħidulu ma' double exposure. Meta taj double exposure ġifieri, meta għandek żewġ kamras b'angolu differenti, pero il-filmat ikun għaddin jiffejdjaw. Ġifieri, ġieli saħan sitra teqleb mix-xott tal-ieħor. All right? Però l-problema hija din illi ndoq Niepen waħdi. Ikoll il-kamra, żewġ kamra settjat f'post, ikoll il-pocket recorder settjat f'post, irrid nħossib il-ħin kollox waħdi. Irrid noqgħod tassa x'inhu għaddej jisfel. Tikkonċentra plus għal titlalek xi ħadd u jmisslek l-affarijiet. Iġifieri tagħmel 7 affarijiet kollox waħdek. U minn hawn li xi nagħmel appell issemmija jekk tafu xi żgħażagħ illi jħobbu jdoqqu l-Niepen, però jħobbu anke jirrekordjaw il-Niepen fis-sissin anke għall-esperjenza tagħhom, anke għal-tul karriera tagħhom, jekk iridu jistgħu jkuntattjawni fuq il-Facebook Raiden Mizzi biex jiktibha iktar easy RAYDEN Mizzi. Mizzi flimkien. Raiden u Mizzi separati. Separati, xawwa. Għandi Facebook page jismu il-proġett ta' recordings tal-Niepen fej indaħħal kull update illi kun qed nagħmel ġifieri saħan sitra qed nagħmel biċċa xogħol interessanti ħafna. Qed nagħmel tip ta' editing. Fejn qed naqbad ir-recordings l-antiki u qed nerġa' intihom dawra speċi ta' nneħħi l-arja, nneħħi l-paroli, nneħħi r-riħ fej il-recording anka jistama aktar oriġinali. Nisma' Niepel biss. Nisma' Niepen biss. Ħaġa sabiħa, ħadd pjaċir nisimha kien inawgurali wkoll l-assignment li qed tagħmel da pjatade kollok id-diploma ġveru. Taddi mill-eżamijiet kollha, issa fuq kollox qiegħed tifel għandek student. Tkun attiv il-ħaġa l-affarijiet tipprova tisib time. Ma tlaħħaq ma kollox, sabiħ. Qabel ma bdejna nieħdu l-programm, għatli kelma. Iż-żgħażagħ kellhom bżonn mhux jistudju biss, ikollhom xi ħaġa li tista' taljanhom, però fl-istess ħin tikkomplementa dak li qed jistudjaw. Sempliċement tkun ta' kumpens għal fuq ix-xogħlijiet tal din jagħmlu, inspirations. Mela, grazzi ħafna Raiden Mizzi li kellna magħna llum ħadd-pjaċir wieħed mill-żgħażagħ li nieħu pjaċir kon nitkellem magħhom dawn programmi, għandna programmi li nistemaw miż-żgħażagħ mill-kbar u nisimgħu ħafna kommenti sbieħ minnkom bissemmija. Charles Collejru selmilkom, ningrazzjaw wkoll il-tekniku li kellna magħna Simon Grima, permezz tiegħu ħadna wkoll l-recording tal-Niepen l kemm smajna, lilkom is-semmija li segwu
ċar kolħew minn ġdid isemlikom u nitlaw bħal bintiem.